Il-Ministru tal-Ambjent Jose Herrera ma jqis li pajjiżna falla f'dak li għandu x'jaqsam mal-ambjent. Iżda fi kliemu stess jammetti li qata' qalbu li l-isfidi jinelbu għaliex Manet News iddikjara li l-isfidi se jibqgħu għal dejjem. Faċli wieħed jgħid falliment fil-ambjent, falliment fl-edukazzjoni, falliment fl-ekonomija. L-iktar ħaġa faċli li wieħed ipoġġi jgħid falliment. Mhux falliment, l-isfidi tal-ambjent. L-ambjent f'pajjiż bħal Malta ħajkun l-akbar sfida għal dejjem. Fost oħrajn pajjiżna jinsab rabalar fl-Ewropa fil-kwalità tal-arja. Dan apparti żieda qawwija fin-numru ta' karozzi fit-toroq li dejjem jiżdiedu u magħhom qed jiżdied ukoll it-tniġġis. Tantu hekk li l-aħħar studju dwar l-imwiet marbuta ma' tniġġis tal-arja f'Malta irdoppjaw iċ-ċifri preċedenti għal 567 mewt prematura kull sena minħabba tniġġis fl-arja. Riċentament Euronews saħansitra kienu ddeskrivew lil Malta bħala the dirty man of Europe u fl-aħħar jiem Benjamin Angel, wieħed mid-diretturi tal-Kummissjoni Ewropea, kellu twissija ċara. What is really flashing spectacularly red, I must say, are the environment-related issues. Iżda minkejja dawn it-twissijiet kollha u minkejja li ilu snin jieħu ħsieb l-ambjent bla wisq riżultati, saħansitra prova jagħti jifhem illi qatt ma kellux biżżejjed żmien. Ħadd m'għandu ċavetta maġika. Ħadd ma jista' jsir Ministru jgħid jiena fi żmien 6 xhur san nelimina l-problemi kollha ambjentali. Dew iktar minn 6 xhur. Ħadd ma jista' jgħid f'10 snin, f'50 sena sa nelimina il-problema ambjentali kollha. Huwa impossibbli li ssolvi dawn il-problemi daqstant ma ssiġġi overnight. U laqas over a short period. Targets ta' 2020 ma sarux overnight, Ministru ilhom. Targets ta' 2020 qed tajt tal-emissjonijiet jew qed tajt tal-waste. Skart tal-emissjonijiet. Fuq l-iskart. M'għandix ħanħu. Fuq l-iskart. B'dovut rispett ma sar xejn. Kull ma sar fi żmieni. Minkejja li l-Ministru jiftaħar li kienu li azzjoni dwar l-iskart, statistika tal-Unjoni Ewropea turi kif pajjiżna jinsab l-ar fl-Ewropa fir-riċiklaġġ tal-iskart.